iktar testijiet permezz ta' ħidma minn diversi entitajiet biex aħna nkomplu nsaħħu l-istrateġija tagħna. Infatti l-bieraħ għamilna 1072 total swabs. Minn dawn aħna sibna 8 każijiet li huma pożittivi. Bekk it-total tal-każijiet li għandna huwa ta' 458 positive cases. Mit-testijiet li għamilna wkoll aħbar tajba hija li kellna 17 persuna li issa fiequ ukoll, allura it-total ta' każijiet li fiequ li kien ta' 303. U allura il-total ta' active cases huwa ta' 151. L-istrateġija ta' swapping qiegħda tkompli tiżdied, infatti issa għamilna l fuq minn 30,000 test bis-swab minn meta bdejna b'din is-sitwazzjoni. Naraw il-każijiet li kellna pożittivi mill-bieraħ llum. Kellna raġel ta' nazzjonalità Ingliża ta' 52 sena li jgħixha Malta u dan fl-20 ta' April kellu deni, sola u ġeħ ta' ras u remettar u hemmhekk ħareġ pożittiv mit-testijiet li għamilna u bħalissa għaddejjem bil-contact tracing tal-familja tiegħu kif ukoll tal-post tax-xogħol tiegħu li hu jaħdem f'kumpanija privata. Għandna mara Maltija ta' 29 sena li din hija healthcare worker u jibdiet bis-sintomi fis-26 ta' April b'Grizmeju ġewwa Wejja, però l-aħħar li kienet ħadmet kienet jumejn qabel allura hemmhekk ma kienx hemm espożizzjoni għal persuni oħra ta' fuq il-post tax-xogħol wanqas għall pazjenti u allura aħna qegħdin nagħmlu l-contact tracing tal-familja tagħha. Kellna mara Maltija oħra ta' 32 sena li din fis-6 ta' April bdiet bis-sintomi ta' Grizmenju ġewwa nuqqas ta' l-xom u anka kellha ejja. Dil-mara forsi taraw li damet ma ġiet tat-test, però hija każ li aħna qegħdin naraw frekwenti u anka l-appelli tagħna qegħdin nagħmluhom fejn hija mara li soltu tbati bl-allerġiji. Allura jkun diffiċli ħafna li persuna forsi jinduna minn sintomi li huma differenti minn ta' qabel. Però l-appell tagħna huwa dejjem u hekk għamlet il-mara li meta inti jkollok sintomi fejn taraw li huma differenti minn tal-allerġija tas-solti jew inkella taraw li żdidulek is-sintomi, importanti li tkellmuna ċemplu fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-test u propju hekk meta joħroġ riżultat li pożittiv aħna nkun nistgħu naraw il-każ x'ikun. Aħna hekk f'din il-każ qegħdin nagħmlu contact tracing tal-familja u anke fuq il-post tax-xogħol. Dawk kienu 3 każijiet li kellna, l-5 każijiet l-oħra kienu 5 każijiet pożittivi oħra li ħarġu mill-ċentru ta' Ħalfar Tent Village. Aħna qegħdin inkomplu bħal mettilkom nagħmlu iktar testijiet ħalli aħna nkunu issa mbagħad ittestjajna lil kulħadd. Il-bieraħ għamilna 146 tests oħra u minn dawn ħarġu 5 li huma pożittivi. Kellna dawn kienu kollha irġiel. Għandna persuna li kien ġie mis-Somalja ta' 19 sena, ieħor li ġie mis-Sudan ta' 31 sena, ieħor li ġie mis-Somalja ta' 23 sena, ieħor ta' 20 sena minn Niġerja u ieħor ta' 20 sena mis-Somalja. F'din is-sitwazzjoni ħana naraw li permezz ta' strateġija li ħadna fejn inti tibda taqbad gruppi u għalhekk inti tkamel it-testing tagħhom u dawk li jkunu pożittivi tiżolhom, hemmhekk nkunu nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Fejn qegħdin naraw li n-numru ta' każijiet li qed ikollna kien pjuttost stabbli, tikkonsidra li l-bieraħ għamilna numru kbir ta' testijiet u għalhekk irriżultaw 5. Aħna kien din l-istrateġija fejn sa issa għamilna 505 test hemmhekk fuq dawn il-persuni u minn dawn it-total issa li għandna pożittivi huwa ta' 48. Jekk inħarsu lejn dawk li fiequ 17 il-każ u issa għandna 303 cases li fiequ, dawn it-19 kellna etajiet li huma differenti fejn kellna persuna waħda ta' età bejn 10 u 19 sena, 6 persuni bejn etajiet ta' 20 u 29 sena, persuna waħda bejn età ta' 30 u 39 sena, persuna oħra bejn 40 u 49 sena, 4 persuni bejn 40 u 49 sena, 2 persuni bejn 50 u 59 sena u 3 persuni bejn 60 u 69 sena. Allura daw kienu 17 il-każ ieħor li propju fiequ. Dawn kienu sitwazzjoni li kellna fejn aħna qegħdin naraw li bħalma stennejna li jkollna xi ftit każijiet oħra kemm fiċ-ċentru ta' Ħalfar Tent Village imma anke li jibqa' jkollna xi ftit każijiet oħra fil-komunità.
U għalhekk dejjem l-appelli tagħna jibqgħu hemmhekk fejn aħna importanti li dejjem inżommu l-kunċett ta' social distancing. Li inti tagħmel kuntatt ma' persuni vera għal bżonn u kemm jista' jkun dejjem iżomm il-bogħod u anke li dejjem nipproteġu lil vulnerabbli. Is-sitwazzjoni fl-isparijiet tagħna hija tajba u dan huwa sforz kollu tal-ħidma li qiegħda ssir, imma wkoll sforz li aħna qegħdin nibqgħu nipproteġu lin nies li huma vulnerabbli, ħalli huma tnaqsulhom iċ-ċans li huma jkun jistgħu jiltaqgħu ma' nies oħrajn li jistgħu jkunu qegħdin iġorru l-virus. For the English-speaking people, we have increased our swabbing to reach a number of 1,072 swabs yesterday, and out of these we had 8 cases. 3 of these cases were in people who have been symptomatic and have been tested, and the other 5 have been in residents who are staying at Tal-aħbarijiet village. So we have a total number of 458 cases. We have also a good number of people who have recovered, 17 total number of people recovered over yesterday, and so the total of people who are recovered are 303. The active cases is 151. And the total number of swabs that we have done is over 30,000 now, considering from the start of this pandemic. I would like to appeal again to everyone that the situation that we have in Malta is the fruit of a lot of work of many people and the fruit of cooperation of the people living in Malta, whereby we are adhering to the restrictions which are based on social distancing. And also very important is that we make sure that we continue to protect the vulnerable people, because they are the people who will be affected most by complications if they are affected by this virus, and also the people who will probably need most admissions to our hospital, and also unfortunate consequences of death if we get this condition in a severe condition. Thank you. Murru għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Samuel minn 1TV. Bonġu, Professor Gawċi, xtaqt nistaqsi mistoqsija rigward fid-dawl li m'għandniex vaċċin bħalissa u maċċaw żmien fejn nistgħu ngħidu li ħajkun hawn vaċċin fil-qrib. U fil-fatt li hawn il-biża' ta' second wave ta' coronavirus, hemm estimate ta' kemm din is-sitwazzjoni tista' tul anke mill-awtoritajiet tas-saħħa sa meta nerġgħu nistgħu niġu għal-normal, forsi anke qed nitkellmu fuq kwistjonijiet ta' snin. Iva, infatti, ir-riċerka dwar it-tilqima għadha għaddejja u infatti nafu wkoll li hemm diġà fejn bdew il-human trials, però kif qed tajjeb inti ma nistgħux li jkollna il-vaċċin fil-qrib ħafna. Għaliex dawn iridu jsiru diversi testijiet fuqhom biex l-ewwel nett naraw li tkun effettiva u anke li inti tkun żgur li din tkun safe. Ma hemmhekk aħna għandna diversi miżuri li nistgħu nieħdu biex aħna xorta nkun nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Bħalma rajtu Malta u anke pajjiżi oħrajn li diġà irnexxielhom jibdew innaqsu l-firxa ta' dan il-virus u kienu miżuri li ttieħdu billi inti tnaqqas iċ-ċans li dan il-mikrobu jkun qiegħed jinfetta persuna għall-oħra. Infatti aħna dejjem irridu naħsbu li aħna naqsu kemm jista' jkun u inti r-rata ta' riproduzzjoni fejn inti tiġi trasmessa minn persuna għall-oħra tkun inqas minn 1 u dak huwa l-mezz kif inti tkun tista' tikkontrolla din il-firxa. Sakemm aħna jkollna l-virus irridu nibqgħu għaddejjin b'miżuri ta' social distancing u protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli. Dawn huma l-basis ta' kollox. U li darba aħna jkollna l-kooperazzjoni li rajna mill-pubbliku, aħna irnexxielna nikkontrollawha. Jekk nibqgħu aħna sejrin hekk bil-għaqal, nimxu pass flimkien, aħna naraw li anka it-tieni wave meta tiġi wkoll nkun nistgħu nikkontrollawha wkoll. Karl, Malta Today. Il-wara f'sena tajjeb, Professor Gawċi, rrid insaqsik illum biżna t-threshold ta' 30,000 swab test. Min-naħa tal-awtoritajiet, nies li forsi fil-bidu ma kinux qed jittestjaw li testjaw negattivi, qed tmorru lura fuqhom u forsi tagħmlu jew xi random testing, jew tagħmlu follow-up fuq il-każijiet individwali biex taraw li forsi n-nies li qabel ma kinux qed jittestjaw positive issa qed jittestjaw positive iktar inlajt li qed joħorġ li jista' jkun hawn xi każijiet fejn is-sintomi ma jidhrux. Grazzi.
Mela, l-istrateġija ta' testing hija li l-iktar importanti huwa li inti taqbad dawk in-nies li huma għandhom is-sintomi għaliex nafu li dawk hemm ċans iktar li dawk ikunu ħajoħorġu pożittivi imma anke huma dawk in-nies li iktar jistgħu jitrasmettu minn persuna għall-oħra. Allura aħna bl-istrateġija tagħna rridu naqbdu l-ewwel lil dawk in-nies. U l-appell tagħna qiegħed hemmhekk li dawn in-nies dejjem iċemplu fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nittestjawkom. Ġifi anka nies li qabel fil-bidu kellhom xi sintomi, aħna ttestjajnihom u ma ħarġu negattivi. Imissa reġgħu għal xi raġuni jew oħra reġgħu żviluppaw sintomi, jekk kont negattiv dak iż-żmien, ma jfissirx is-seta ma ltaqax miegħek il-virus waqt li inti għaddej issa wkoll. U allura hemmhekk l-appelli huma biex tiġu ħalli tagħmlu testing. Aħna però wkoll ridna nkomplu nsaħħu it-testing billi aħna wkoll qegħdin naqbdu gruppi ta' nies li anke jekk m'għandhomx sintomi aħna dawn nagħmluhom it-testijiet ukoll. Ħalli aħna nkunu żgur x'inhi s-sitwazzjoni hemm barra fil-komunità tagħna. Marija, Net News. Nsellimlek Prof. Gawxi. Min-naħa tal-Ministeru tat-Turiżmu qed issir ħidma biex kemm jisegħu malaj jinfetaħ jerġa' l-ajruport. Qabel anke ma eventwalment ikollna vaċċin li jibda jaħdem. Qed insaqsik hekk għax kien hemm pożizzjoni ċar min-naħa tal-istess Ministeru. Il-kummenti u l-parir tiegħek dwar dan. U mistoqsija oħra mill-bieraħ intom tlabtu biex anke nies li ma jkollhom sintomi jersqu biex isirhom swab. Kif rajna llum kien hemm żieda fl-ammonti ta' swabs li għamiltu l-bieraħ. Dan kien jirrifletti għax jesqu iktar nies biex jagħmlu swab u jekk tista' mistoqsija taġġornana ftit kemm hemm pazjenti li għadhom rikoverati l-ITU. Grazzi. Mela, fuq miżuri, aħna diġà qegħdin nitkellmu ħafna fuq il-miżuri, tkellemna li aħna qegħdin naħdmu fuq strateġija ta' transition fejn inti jkollok sitwazzjoni fejn għandek in-nies li bissa bdew jonqsu n-numru ta' każijiet, allura hemmhekk aħna nibdew naraw li l-R factor jibda nieżel l-isfel jinżel taħt il-1, allura jkollok sitwazzjoni fejn inti tista' tibda tnaqqas mill-miżuri. Però bħalma dejjem għedna il-miżuri jridu jonqsu pass pass b'mod li huwa kkalkulat u b'miżuri li aħna nkunu qegħdin nagħmlu monitoraġġ. Ġbi aħna niftakru li l-ajruport kien wieħed mill-iktar affarijiet li aħna kien qed ikollna l-każijiet fejn jitlu każijiet minn barra. U allura hemmhekk aħna għandna diversi miżuri li rridu nittieħdu biex aħna nikomplu naraw li l-sitwazzjoni tibqa' kawtela qabel ma eventwalment tasal inti biex tiftaħ l-ajruport ukoll. U fuq il-numru ta' testijiet, tajjeb ngħidu li iva aħna kellna numru ta' testijiet li kien hemm dawk in-nies li aħna ttestjajnihom sforz aħna wkoll l-outreach li għamilna biex aħna nkun nistgħu nittestjaw nies anke li mhumiex simptomatiċi. Din hija xi ħaġa li hija importanti ħafna. U l-ITU għad baqalna persuna oħra li l-kundizzjoni tiegħu hija stabbli. Jacob mid-Times. Good afternoon, Professor Gauci. Other countries have been fairly transparent about their COVID exit strategies. They provide dates and timelines for when certain measures are going to be lifted, for example. Why hasn't Malta's exit strategy been clearly kind of outlined and made public yet? Mela, il-transition strategy, l-għonet importanti ħafna nitkellmu fuq transition strategy, għaliex l-exit tagħha din ikun meta eventwalment ikun hemm vaccine. Ġifieri aħna ma nistgħux nistennew li aħna ħanerġgħu nirritornaw immedjat fin-normal li konna qabel. Rridu bil-mod il-mod nerġgħu lura f'sitwazzjoni, però ħajtkun sitwazzjoni li hija differenti milli konna qegħdin ngħixu meta pereżempju konna fil-miliet li għadda. Għaliex aħna rridu nkomplu nżommu is-social distancing minn ħaddieħor la darba qatt m'għandniex tilqima li qiegħda tkun effettiva. Dan huwa punt li huwa importanti ħafna. U aħna wkoll bħalissa għaddejjin bil-ħidma tagħna fuq din it-transition strategy biex ukoll imbagħad aħna nkun nistgħu nibdew inħabbru x'inhuma l-miżuri li se jittieħdu. Ruth minn TVM. Hi, Professor Gauci. Mela, rapporti li qegħdin jidhru jindikaw li fil-pajjiżi fejn it-tilqima tat-tuberkulożi hija mandatorja hemm rata aktar baxxa ta' każijiet ta' coronavirus u anke għaddejja investigazzjoni dwar dan mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa. Fil-każ ta' Malta, stħarriġtu jekk il-pazjenti bil-COVID-19 f'Malta kienux ġew imlaqma tuberkulożi kemm mill-151 każ li għandna attivi bħalissa jinsabu rikoverati fl-isptar u kemm minnhom qegħdin f'iżolament f'darhom. Mela, fuq il-tilqima ta' tuberkulożi ġifi l-BCG, dik li ħafna mill-adulti jiftakru li konna noħduha fl-età meta konna bertu ieħor xi form 1 tajjeb.
Dik kienet qiegħda tingħata lill-persuni biex aħna nkun nistgħu nipproteġu għat-tuberkulożi. Xi ftit snin ilu saret reviżjoni anka dwar din it-tilqima u bħalissa qiegħda tingħata lil tfal ta' inqas minn 5 snin. Ġifieri jekk tħares lejn il-maġġor parti tal-adulti tagħna, dawn il-maġġor parti tagħhom huma imlaqmin u kienu ħadu din il-BCG. U hemmhekk allura aħna nafu li l-maġġor parti tal-adulti kellhom il-BCG u r-riċerka kemm din tipproteġi mill-COVID għadha għaddejja bħal diversi affarijiet oħra li qegħdin jaraw li mir-riċerka qed toħroġ jekk jistax ikun hemm protezzjoni għal propju għal coronavirus. Iktar ħaġa importanti li qegħdin naraw ukoll hija li aħna l-maġġor parti tal-każijiet tagħna kienu qegħdin jinżammu d-dar tagħhom għaliex dawn il-persuni ma kellhomx għalfejn jidħlu l-isptar. U n-numru ta' każijiet l-isptar huwa vera żgħir għaliex hekk aħna issa pers il-każijiet dejjem qegħdin jonqsu anka wkoll il-każijiet li qed jaffettwaw nies li huma anzjani wkoll huwa inqas. Jean Paul minn Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. Firstly, do you agree with the proposal by Tourism Minister Giulia Frugia-Portelli that Malta should establish safe travel corridors between EU countries that have successfully managed the coronavirus epidemic and before a vaccine is found? Secondly, in light of random testing and testing people who show no symptoms, are there any considerations of testing fathers-to-be so that they can join their wives during all stages of labor and not just stage 2? Thank you. Fuq tal-aeroport diġa mirrispondejni għal-mistoqsija qabel fuq tal-missirijiet rridu niftakru li inti għandek labor delivery li hemm minnu li jkun ippjanat, tajjeb, allura hemmhekk kun tista' tipprepara, però jista' jkollok deliveries ukoll li inti ikun bħala tidħol bħala emerġenza. Ġifieri hemmhekk ikollok sitwazzjoni li inti anke qed toffri t-test lill-missier ir-riżultat ma jilħaqx joħroġ. Ġifieri hemmhekk iridu jiġu kkonsidrati s-sitwazzjonijiet kollha. Amy minn Newsbook. Good afternoon, Professor Gauci. Qed insemmu ħafna il-vaċċin u meta jista' jkollna dan il-vaċċin kontra coronavirus u qed isemmu bħala awtoritajiet li fin-nuqqas li għandna dan il-vaċċin irridu nenfasizzaw fuq il-miżura tas-social distancing. Jekk sa Settembru nkunu għadna mingħajr vaċċin, fejn jidħlu l-iskejjel min-naħa tiegħek bħala Supretendent tas-Saħħa Pubblika tagħti l-parir li l-iskejjel għandhom kieku jibqgħu magħluqin minn dak iż-żmien? Grazzi. Mela, din hija l-istess mistoqsija dwar transit strategy. Ġifieri aħna hemmhekk qegħdin bil-ħidma tagħna fejn qegħdin nagħmlu evalwazzjoni kollha tal-miżuri li diġà kienu ttieħdu u anke xi jkun l-impatt tagħhom meta inti tkun qiegħda terġa' televhom. U l-istess is-sitwazzjoni tal-iskejjel ġifieri aħna nibdew bil-mod il-mod naraw xi jkun l-impatt meta inti tibda tnaqqas kull miżura u eventwalment ukoll meta jasal iż-żmien li tagħmel ukoll l-evalwazzjoni tas-sitwazzjoni dwar l-iskejjel ukoll tibda tara x'inhuma l-miżuri li tista' tieħu. Però rridu niftakru li anke jekk tħares lejn pajjiżi oħrajn anke dawk li bdew propju jaraw li tfal bdew imorru lura lejn l-iskola hemmhekk ukoll tista' tara li dawn ukoll qegħdin jieħdu l-miżuri tas-social distancing. Għaliex dak huwa l-kunċett bażiku fejn inti tista' tnaqqas il-firxa minn persuna l-oħra. Matthew mill-Orizzont. M'intix tinstema' Matthew. Sorry. Yes, Professor Gauci, one of snar tajjeb, niskuża ruħi. Xtaqt intaqsik jekk ma jimpurtax. Fl-opinjoni tiegħek x'inhi ir-raġuni għalfejn kien hemm daqshekk diskrepanza bejn in-numru ta' każijiet li kien hemm illum kif ukoll il-każijiet li kellna matul dawn l-aħħar jumejn. U fl-istess ħin, fl-opinjoni tiegħek is-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll? Grazzi. Mela, bħalma rajtu dal-aħħar ġranet peress li ma tantx kellna konkurrenza, ma tantx kien hemm nies li kellhom sintomi li ġew biex jagħmlu t-testijiet, in-numru ta' testijiet kien naqas. Illum rajna li aħna rġajna tlajna l fuq minn 1000. Allura meta tfittex, iżjed ma tfittex, iżjed ħassib. U aħna wkoll issa rajna li llum kien hemm 3 każijiet barra minn dawk il-5 każijiet l-oħra kellna fiċ-ċentru ta' Ħalfar u dan jirrifletti inti n-numru ta' testijiet li qed tagħmel u anke kif inti tkun qiegħed tara l-każijiet kif huma sejrin minn persuna għall-oħra. Din hija sitwazzjoni fejn in-numri tagħna huma żgħar.
Jekk neħi dawk il-każijiet, il-5 każijiet li kellna miċ-ċentru ta' Ħalfar, aħna kellna 3 każijiet. Jiġifieri aħna hemmhekk qegħdin fuq sitwazzjoni fejn qed ikollok numru ta' każijiet li huma baxx minn ġurnata għall-oħra. Meta n-numru jkunu żgħar, inti hemmhekk jista' jkun li numru wieħed jista' jinfluwenza lil ieħor, imma wkoll aħna dejjem inħarsu lejn it-trend ħalli naraw kif qiegħda tkun iż-żieda. Albert minn Malta Independent. Nselliblek, Prof. Gawtli wara nofsinhar tajjeb. Il-bieraħ rajna rekord ta' 121 multa li nataw lil nies tal-li kienu barra f'gruppi ta' iktar minn 3. Taħseb li l-aħbar pożittiv fir-rigward tan-numru ta' każijiet ġodda tal-aħħar ġranet qed jagħti sens ta' konfidenza żejda f'ċertu nies u jekk l-aġir ta' dawn in-nies jista' jirriżulta li l-miżuri li qegħdin jiġu ppjanati li jiġu rilassati fl-aħħar aw fil-jiem li ġejjin isiru iktar tard milli hu previst? Mela, Iva, aħna meta tagħti aħbar tajba dejjem ikun hemm sfortunatament li jkollok nies li forsi jaħsbu li issa għadda kollox. Però dan huwa l-messaġġ li aħna dejjem qegħdin inwasslu n-numru ta' każijiet li qed ikollna qiegħed ikun baxx għaliex propju hemm ħidma tajba minn għand kulħadd. U aħna qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-Maltin qegħdin isegwu il-miżuri li aħna qegħdin nirrakkomandaw u anke qegħdin nagħmlu. Hija sfortuna li tara li jkollok nies li jieħlu multi, aħna ma rridux inwaħħlu multi lil ħadd, però aħna rridu sitwazzjoni fejn ma nistgħux naffordjaw li jkollok persuni li jpoġġu f'riskju lil persuni oħrajn. U għalhekk inti jkollok bżonn tuża l-liġi fejn vera jkun hemm bżonna. L-appell tagħna huwa li dejjem jibqa' hemmhekk li aħna qegħdin fis-sitwazzjoni fejn għandna numru ta' każijiet għaliex hemm il-kontroll. Allura f'kwalinkwa ħaġa li nkunu qegħdin nagħmlu anke meta jibdew jitlu r-rilaxx ta' ċertu miżuri, importanti li tibqgħu issegwu dawn l-istruzzjonijiet għaliex aħna ma nistgħux naffordjaw li jkollna sitwazzjoni fejn il-każijiet jibdew jitilgħu. Għaliex hemmhekk imbagħad nerġgħu immorru lura. U aħna ħadd ma jixtieq li nerġgħu mmorru lura, l-ħidma ta' kulħadd saret biex nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. Dejjem niftakru vera l-maġġor parti tal-każijiet li kellna kienu b'sintomi li kienu minimi, ħafna minnhom baqgħu id-dar, ħafna minnhom ma kollhomx komplikazzjonijiet, però kellna wkoll sitwazzjonijiet fejn kellna anzjani u nies li kellhom mart kroniku li kellhom bżonn jidħlu l-isptar, li dawn jidħlu l-isptar. Sfortunatament kellna 4 persuni li tilfu ħajjithom. Mela ejja naħdmu flimkien, ħalli dejjem inżommu dis-sitwazzjoni taħt kontroll, baqda flimkien nistgħu naslu. Grazzi.